Il-Gvern ħabbar li se juża l-mezzi legali biex jipponi regolamenti ġodda tal-Unjoni Ewropea li mistennija jolqtu ħażin kumpaniji Maltin li jġorru l-merkanzija. F'laqgħa ma' rappreżentanti ta' 4 kumpaniji Maltin ta' trasport tal-merkanzija qabel laqgħa fi Brussell, il-Ministru għat-Trasport Ian Borg spjega li l-Kummissjoni Ewropea qiegħda tipproponi li trakkijiet li jġorru l-merkanzija jridu jġibuhom lura Malta kull ftit żmien. Qal li dan se joħloq sfidi loġistiċi u aktar spejjeż għall-operaturi Maltin. Wieħed irid jerġa' joħroġ il-vetturi tiegħu mill-pajjiż u jerġa' joħodhom lura fil-post oriġinali tiegħu. Hija xi ħaġa pjuttost teknika imma din tfisser li tkun qed iżżid l-iskareġġ, tżid id-distanza, tkun qed iżżid l-ispejjeż fuq l-operaturi u allura l-ispejjeż fuq il-konsumatur. Dr. Borg qal li l-Gvern qed jagħti l-appoġġ tiegħu lill-operaturi Maltin u jifhem it-tħassib tagħhom dwar dawn ir-regolamenti. Ħabbar li tlieta se ssir laqgħa f'dar Malta fi Brussell bejn 8 Ministri ta' Trasport ta' Ċipru, l-Estonja, il-Latvja, l-Ungerija, il-Bulgarija, il-Polonja u r-Rumanija biex flimkien jopponu dak propost f'laqgħa mal-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Frans Timmermans. Is-servizz tagħhom huwa bżonn sabiex nimpurtaw mediċini, ikel, karozzi u ħafna affarijiet oħrajn. U għalhekk flimkien ma' pajjiżi oħra għada se nkunu qegħdin niltaqgħu flimkien ġewwa Brussell, se nwassal il-karba tal-operaturi Maltin u se nkomplu niġġieldu dawn ir-regolamenti illi jimpattaw b'mod negattiv lil Malta u lill-ekonomija tagħha. L-operaturi spjegaw li b'dan ir-regolament se jkollhom jinvestu fiktar tamir sabiex ikunu jistgħu jsostnu s-servizzi li joffru. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.